Is-sibt li ġej. Ħankomplu ntaqgħu ma' aktar knies li għamluha llum. Il-programm tagħna kien speċjali. Kellna l-Ġalluka li ħajkun għadha fil-Junior Eurovision. Apparti hekk kellna diversi modelli wkoll li naxilhom jagħmluha u issanna wkoll żewġ modelli oħra u ħanitkellmu magħhom fuq ħafna affarijiet dawn huma Miss International u Mr. Supernational. Sinjur nagħtu merba lil Justin Asha u Federica Nicastro. Hello Justin! Grazie għad jemmana, hello Federica, grazie ħafna. Mela, għudu postkom ek tistaw suqodu ek ters u naqra mela. Naħan saqsikom, l-għu ħanibda għadda Federica. Tirbaħt Miss International. Intercontinental. Intercontinental, skużani, winti super, super national. Miss Intercontinental. Kif ħassejt? Ma tirbaħtek u ħassejt li ħatirbaħda t-titlu? Le, ifem, kem kompetizjoni dik kienet diffiċli ħafna, ovvjament, imma dak il-ħin ma tarbaħt ma ħsibx f'xejn u ma stajtx nemmen. Sewa, ma jixtaqt inkun naf ukoll. Ikun hemm dik iċ-ċertu pikka fil-modelli, ikun hemm dik in-narejra jew inkollu kulħadd jifraħal xulxin. Ifem, fl-aħħar mill-aħħar kompetizzjoni xini u kulħadd trid jirbaħ. Allura x'naqrejra ħikun hemm ovvjament. Ok, ġifieri Taħseb il-li kienem. Fil-fat, being realistic. Nittun ringrazzja u koll il-Lorraine minn Vogue illi. Fil-fat, grazzi, grazzi għal il-kompetizjoni u koll. Inti, fil-fat, sejra Sri Lanka. Oċek. Iva. U inti ħatmur Poland. Poland. Mr. Supernational. U di kienet l-ewel darba għalik. Eja, l-ewel competition. L-ewel competition li ħatsem. Imma minn demx taqti modella jew kienet vera kollox tal-ewel. Jien kont nagħmel ċertu affarijiet ta' xogħol fil-modeling qabel imma affarijiet bżardi as such kienet xi ħaġa tal-aħħar minuta, I mean ma kontx beħsib tipo minn snin qabel nipprepara biex naħdem għall-competition tal-body għaw għax qabel ħatsem f'competition tal-bodybuilding. Li ħan iġi fija. U peress li ħatsem f'competition tal-bodybuilding għat might as well naqbat u inkompli naqroħra u nħusem f'tal-modeling u koll. Ekku, unna xile. Eżat. Muxek, ġeveri, dir l-ewel darba, bess mani, pero inti kontri iqa. Iva. Mux jissa, uħxan imma jissa, ovvijament, għamilt il... Għamilt naqra kambjament. Għamilt naqra kambjament. Fatte, mekk għedin naraw u koll xie vizuali, xġar eżat, xġalek illi tbiddilek. Aħna għanna mi, għanna kamra personek, eh? Mela... Anka ritratti kollek jħodu. Għanna l-Stephen, tibżax. Jinkont nila per rugby, meta kon zejr. Vera, vera ġobri dak l-sport. Dejt meta kelli 15. U, ovvijament, meta tila per rugby, tittikber. Għaxin kella ħatweġġa, ħajbqgħu diħlinġu fik. Allura kienet deċiżjoni li jew tikber jew tweġġa. Allura spiċċajt immur il-ġim, bdejt nikol ħafna, bdejt nitrenja ħafna. Għax hekk ma tkun fik xejn fir-rugby. Eżatt, tispiċċa mħawel. Mhux hekk taħt it-telef tispiċċa. Kulħadd jaqbel. Ej, ma di tar-rugby pereżempju din hemm x'għad nifhem. Allora tanka nifilħu t-tim nazzjonali ta' ukoll bosta onuri għall-pajjiż, ġifieri għadilhom proset. Għax dejjem nissemmew imma hija xi ħaġa li huwa fatt. Però dik li taqbżu fuq xulxina dejjem kienet affaxxinanti li minn dok kont żgħir. Bil-ballun taqbeż fuq lieħor. Kif? Hemm teknika taw. Hemm teknika ovvjament. The key is go all out. Jekk inti ħtoqgħod tibżaħ tweġġa'. Eżatt. Jekk ma tibżax tibqa' dieħel. Tibqa' dieħel. Fil-fatt, kif għanna namlu fil-ħajja fil-fatt, jekk irridu xi ħaġa, rridu nibqgħu diħlin bħal tar-rugby, għax bitni di. Commitment. Ħanem dan uża. Inti fil-fatt tal-lem sfin. Iva. Rux. Iva. Taħseb li jiena kien ma sfin għall-modellarja u. Żgur, jaħa, speċjalment meta tiġi fid-dieta u bħala nutrition, jiena biex ovvjament biex tisfen titkun healthy, tifollow ja dieta tajba. Ovvjament anka fil-modellar biex iżżomm il-fiżika tajba, le? Ġveri tejnek. Tejnek, u ħafna tejnek. Mela, aħna qabel ma nilagħbu l-ewwel logħob, li għandna l-ewwel logħba. Mazza jew qtali? Ħanilagħbuha ma' tnejn fil-fatt, però l-ewwel m'ħaj lagħba huwa Justin. Jħadu lik ritratti ta' personalitajiet u kun onest, ħadd ma ħajwa lih u ħadd jaf li logħba din tqajt ma' diversi nies ukoll tgħidx kemm daħu. Illi jgħidli jekk hux mazza jew waqtali. Alright? Mela ħanibda ħares l-emmek ħanibdew bl-ewwel ritratt tal-Justin u għandna lil din. Valerie Vella. Okay. Mazza. Alright. Saqsek għalfejn. It-tieni ritratt għandna lil
Rachel, ta' gadgets. Ok. Inti single, jew? Eja. Eja, għaraj, tija mxa kollok inkwit wara, mela. Qed tipprova nżomm naqra li nkun naqra hekk ħanin. Evelyn Saliba La Rosa. Aqtali. Ok. Mhux ħażan żir għalfej, ovvjament. Għax l-opinjoni tiegħek. Mela, itti l-tat li jmiss huwa Tarin Mamo Ċefaj. Lidja Sastretta, mazza. L-aħħar wieħed għalik. Għana lil Diandra wkoll minn Sastretta. Diħan saqsik, mal-fej? Not my type. Mux, xinu ma tifti għak mela? Li joqtuni dak il-ħin, man dix essaċ. Ta' dak il-ħin, it-tifti. Joqtuni dak il-tip, jow kollom xaħġa jek fil-ħarsa taħħom. Taħjef, għarraj. Grazzi lil-ġastin għad dik il-loba, mela. Għan l-applaw boħra ma lajv, rrannu għosna mirom dawna l-loba ta' la buona trattoria del nonno. Grazzi ħafna l-nonno u kolitina regali minn ġimma l-ġimma. U jiena ħantikom il-menju kull wieħed ta' la buona trattoria del nonno. Ifluħ sew. Isma jien kien minn għalija xin sirt nafkom l-ewwel darba, kien minn għalija li intom għarajjes. Sekk, ġilqalu wilkom di? Le, ta' sissa le. Tara, jien minn l-ewwel wieħed. U mbagħad xi skoprejt lafet qalu li le. Imma qatt ma kellkom forsi hekk xi kreċ fuq xulxin ja. Nati, għana għasab pleta. Sirna nafu l-xurxin u wis kriċenti. Malajr u wis kriċenti. Inti għandek ammaru su kolje u... Le, le, le. U inti, wahde? Wahde, wahde. Ma tafx, forsi ti. Forsi ti bit minn siftek, u di, kollo xistajku. Intercontinental ma supernational. Jidu super intercontinental. Ma nafx, forsi għara u intom. Taqbel, għanna l-menus. Għantikom il-whiteboard kull wieħed, so tikbu fil-whiteboard. U għantikom task ieħor, jien staqsejt il kulet waħda minnkom kieku x'jażlu. Mela, kieku għandu l-menu f'idejh Justin u mortu tieklu kla romantika flimkien. X'taħseb li jażel biex jiekol? U inti tittajd li x'taħseb illi kieku tażel. All right, Federica. Ok? Għandkom minuta ċans. Il-ħin proprju jitlaq issa. Tlaqna. Ibdew għażlu, iktbu, ħalli naraw min sejna xilu jaqta' issa jista' jkun biex nejn. Ħaġa waħda, wiex hekk. Ħaġa waħda. Jista' jkun tieħdu pereżempju xi ħadd ħa pizza, xi ħadd ħa hekk, xi ħadd ħa pasta, xi ħadd ħa laħam, xi ħadd ħa hekk u xi ħadd ħa hekk. Kulħadd skont. Ok? X'taħseb illi tieħu? Mela, x'taħseb illi tieħu inti kieku? Mill-menu? Qasib nieħu r-ribs. U x'taħseb li tieħu inti? Jiena għaġin, xi tip ta' pasta. Mela, i qalet illi tieħu r-ribs, proset li ħanis per ribs u fil-fatt ma qatax. Għal pizza pollo. Wija, konno ħadda ta' ġifiri. Għarajt, ma' importax la' tkun maġesti. Ġimma l-ohra post jgħat ritratt. Taħħat jgħu pizza fuq Facebook. Għatta l-ohra, għangri għibbet. Federica, li kanna likla, grazzi la' bota tu del nonno. Thank you. Proset, ok, ma xorta kettu ħoda. Jinnna xseb, għara sebtek. U bis-saħħa tal-ikla forsi ħajkun hemm xi ħaġa. Ara jdulna, għax inħobb inkunna. Fajdulni. Ħallabu miegħek mazza u qtali dinja f'idejk u ħanibdew proprju mazza jew qtali ma' Xandru. Lemmek, lemmek, lemmek. Mazza Xandru? Iva. Iva. Għandna lil Fabrizio Faniello. Da kien il-crush tiegħi meta kont żgħira, ġifieri. Mazza. Mazza. Issa kemm ħatibqa' dik? Batanna. Il-ġoż Martana, ta' sibtek għajt il-verità. Għajt il-verità. Mazza, għamlitlek mazza. Alfred Zammit. Naħseb naqa kbira lija. Oh. Ellu għalfa, tinsellu għalih, tinsellu għal Alfred. Batanna lil. Daniel, ta' danu san. Daj daħħani, Daniva. Biex idaħek, mela, grazzi emmek.
mokoll il-direzzjoni tal dawk inizjattivi vera ħadna gost din il-logħba issa ma konvert nuħu gost tagħmel dattif tal-logħob. U għandi l-aħħar logħba, il-logħba tal-Fiorucci. Tlaqna hija ħdejja, nibqa' bil-kuruna ta' tibżax fil-każ għax inti dak il-kuruna mhux se neħħu ilek imma hi għandu xi żomm xara inti fil-każ ilbes il-kappell. Ilbes il-kappell, ħajkwit ħabba xara x'kollox iżgħat. Mela, li għandu huwa dan, immaġinaw minn hawn ftit ieħor issa nibdew nistiednu nies id-dar għall-miliet. Jinvera nuħu gost, fidu gost ġibbu n-nisa l-miliete. Ija, ta' ma' l-fadu. Jinnuħu gost ta' mel platters, klina tijaj, vera. Ti għamil tu platter fħajetkom? Ti għamil platter fħajetek? Ija, ta'. Ok, dejna mill-ewwel darba. Hemm l-ewwel darba. All right, min ħajamel l-isbaħ platter u dan imbagħad se jivvutaw l-udjenza tagħna li nappreżentja hawnhekk. Għandkom il-mortadella Bologna u għandkom ukoll hawnhekk is-sandwich tomato, għandkom ukoll il-glaze tal-Fiorucci, għandkom ukoll hawnhekk il-grana padano. Da wieħed għandi, tu tixxerjaħ bejnietkom, taqsmu bejnietkom. Ħanitfilkom di bil-lest tal-parmiġġan ħalli nurukom li aħna hawnhekk kollox li ġene. Lingwanti, lingwanti, please. Mela, tlieta, tnejn, wieħed, il-minuta nitla' issa, tlaqna! Tħomil hawnhekk kara ħalli. Għanajnek għara. Għabba l-ingwanti għajnek u kol. Ija, xallaj birka kedek mux ħazin. Dak il-ġim kollu, eh? Mela. Għarrajt, taħtilek u kol, tajjeb. Nafx etna għamil ta. Tara, nfakkarkom għonek ikonna l-JJ kiko fotografi maħna, n-tu applaus l-liħu kol il-retratti. U s-sibu għom, għara s-ibtek eżat. Tara, u kollox li għanna. Mela, anki xieġi wara l-kwinti, eh? Taraw ġil il-formanġeri jikol. Taraw il-krutana kemmu ħelu. Dak, permess ta' ritratti. Mela jgħija. Il-ħin għaddej, eh, ġviri, ma nafx għazil ġobu. Tutu zaw kollu, xe? Tilkom l-għalien. Niftħu il-ġobu l-ukol. Għallinejnkom. Għaddej, nifsaħki. Skada il-ħin. Kemm intom kalmi, ma fuq di taqblu, eh? Ma nafx kif ħajnexxilkom. Ma nafx kif ħajnexxilkom. Mela, min ħaj ċap ċapal Federica. Importanti ħadd ma ċap ċapat ne, eh? All right one, ċap ċap ċap. Mela, min ħaj ċap ċapal Justin. ċap ċap lekkiru. Ma smani, ħan kun ċaj. Għawnek li ktalli kolli li s-sallu, l-għu ċaċfu għal-ġastin. Ġemiri, imma somma, l-ħu għamil għam id-dizin. Proza dil-ġastin, reba hill-loba tal-Fiorucci, li kukwa għandar regali. Grazie għal-Fiorucci, ħanna ħillek għawnek. Mela, jina nitlobkom tiġu għawnek, l-għura f-postkom, ħalli nawguralkom u koll, grazie u koll għal-sponsor sana, nawguralkom ħafna f-farijiet biex. Grazie. Inti għal-Polonja, inti għal-Sri Lanka, dejjem importanti li tiħdu gost, għamlu unur il-pajizna, u jinnuħu gost, nil-taqa anki vera, namela ċara, ma daw il-modelli u kol, meta kolli programmi bħal daw speċjali, għalix kifattu kol anki l-ewel, meta kelli l-Dajana li xikultant ikunaw tendenza naħsbu l-modelli u ma bizdera u daqsek, ma fil-verità, miktar minnek, u xek. Ġviri daw, kolla jkollhom moħħ u jkollu intelligenti ħafna wkoll. Mhux vera. Proqasad grazzi li kontu magħna għandi wkoll xi rigali għalikom, grazzi ħafna wkoll l-sponsors, għandna wkoll ir-rigali grazzi lil James Caterers, għandkom ukoll ir-rigali kull wieħed, għandkom ukoll grazzi l Dillon's House of Candy għandkom il-ħelu, għandkom ukoll il-Krembers bruschetta, dog żomm huwa ma tħodu ħadek, għandkom ukoll grazzi lil Golden Rose, grazzi Beauty Cosmos, għandkom ukoll il-makeup, għandek ukoll back message minnant Precious Pearls Spas and Beauty, grazzi Liano kif ukoll Grazzjella u l-ikla minnant l-Aroma Restaurant u kif ukoll rbaħtu l-ikla, inti rbaħt l-ikla mill-abbona, tħodu ħadek nonno. Grazzi, grazzi li kontu magħna, uguri, għanna għankunu magħkom, fejħan naraw ukoll VIP House, għanna ħafna kurzitajiet, ma ġeffu għalan, minn hawn u ftit ieħor ibqgħu magħna.